Il-ħsieb tal-Partit Nazzjonalista dwar iċ-childcare huwa nażba għal faqar. Dikjarazzjoni ċara tal-Prim Ministru Joseph Muscat li taħt it-tmexxija tiegħu daħlet iċ-childcare b'xejn għal ġenituri kollha li jaħdmu. Policy kif proposta mill-kap tal-Oppożizzjoni hija poverty trap. Hija nażba għal faqar. B'tali mod illi ħatitfa' aktar nies fil-faqar. U ngħid għaliex. L-iskop tal-sistema ta' childcare b'xejn hija biex tkun ta' inċentiv u parti minn sistema biex aktar nies, speċjalment nisa, joħorġu jaħdmu. Inti biex tħajjar in-nies joħorġu jaħdmu trid dejjem tagħmel differenza li ikun hemm gap bejn il-benefiċċji u li wieħed joħroġ jaħdem. Bejn il-benefiċċji li wieħed jibqa' d-dar u l-benefiċċju illi wieħed joħroġ jaħdem. Il-Prim Ministru qal li kif qed jipproponi l-kap tal-Oppożizzjoni huwa diżinċentiv biex wieħed joħroġ jaħdem. U twassal biex inqas nisa m'hemmx dubju ikunu imħajra biex they quit their job. Allura hija counterproductive għax minn flok ikonna ekonomija li tipproduċi aktar u households li kollhom aktar dħul, nispiċċaw f'sitwazzjoni ta' households li jiġu iktar mill-ġdid dipendenti fuq social benefits. Infakkarkom li aħna b'daw l-aħħar 4 snin tajna n-nies mis-social benefits bin-nofs, mhux billi qtajnihom ir-reġistru imma billi ħarġu jaħdmu. Il-Prim Ministru fisser kif din l-iskema diġà tieħu ħsieb każijiet soċjali fejn ġenituri li mhux jaħdmu imma għandhom problemi soċjali diġà jintlaqgħu għal childcare b'xejn. Tkellem ukoll dwar il-Community Work Scheme li attakka l-kap tal-Oppożizzjoni. Joseph Muscat fakkar li kien gvern immexxi minnu li tejjeb il-kundizzjoni ta' dawk il-ħaddiema u hekk se jkompli jagħmel. Li nista' ngħid li dawn il-ħaddiema li diġà għandna proposti li ħankun qed inħabbruhom fil-jiem li ġejjin li ħajkun qegħdin jirrigwardjawhom kif mod sostenibbli mhux noqogħdu nilagħbu bihom jew noqogħdu letteralment the highest bidder, imma kif jafu li żidnielhom il-paga li ġibnihom b'mod li minn 3/4 tal-minimum wage telgħu għal minimum wage naraw li dawn jieħdu żieda u din iż-żieda tkun spjegata fil-jiem li ġejjin. Il-General Workers Union ukoll irreaġixxiet għal dikjarazzjonijiet tal-kap tal-Oppożizzjoni u qalet li l-Community Work Scheme qed tagħti l-ewwel u qabel kollox id-dinjità lil ħaddiema. Qed tagħti l-paga minima sħiħa flimkien ma' allowances oħra u l-istess ħaddiema qed jiggwadanjaw mill-bonuses kollha li jingħataw lil ħaddiema kif ukoll mill-benefiċċji kollha li bid-dritt u skont il-liġi huma intitolati għalihom fosthom leave u sick leave. Fi żmien li Simon Busuttil kien viċi kap tal-Partit Nazzjonalista fil-Gvern, il-ħaddiema f'din it-tip ta' skema kienu jitħallsu 75% tal-paga minima fejn il-liġi ma kinux ikkunsidrati bħala ħaddiema u għalhekk la kienu protetti u lanqas kienu jgawdu mill-benefiċċji bħala ħaddiem oħra bħalma huma leave, sick leave, leave ta' korriment u kull tip ta' allowance oħra.